Darba waħda kien hemm għasfur ċkejken li telaq mill-bejta biex ifittex l-ikel għaż-żgħar tiegħu. Waqt li kien qed jittajjar, wasal fuq il-għolja tal-Kalvarju fil-ħin li Ġesu kien qed imut fuq is-salib. L-għasfur straħ fuq il-għowda tas-salib u beda jħares qalbu sewda lejn ix-xena ta' niket li kien hemm madwaru. Ra nies qalbhom jibsa qed jitqu, jaraw lil Ġesu imut. Ra lil Madonna taħt is-salib bid-dmuħ f'għajnejha u ra wkoll ir-ras ta' Ġesu imdawra bix-xewk imċabsin bid-demm. Il-qalb tal-għasfur inafset u ittajjar ħafna drabi madwar is-salib bħalli kieku qed ifittex l-aħjar jagħmel biex jgħin lil Ġesu. Fl-aħħar resaq lejn ir-ras ta' Ġesu u beda jiġbed il-barra waħda mix-xewkiet kbar li kienu qed jinfdu lil rasu. B'ġibda kbira ħareġ ix-xewka, imma max-xewka ħareġ ukoll id-demm li ċappaslu t-truf ta' ġwinħajħ u ta' sidru. Ġesu dawwar ftit wiċċu, ħares lejh u bleħen ħelu u twajjeb qallu: Grazzi għasfur ċkejken, issa li d-demm tiegħi ċappas ir-rix tiegħek, kulħadd se jibda jsejjaħlek l-għasfur ta' sidru aħmar u jibqgħu jiftakru kemm inti llum ħabbejtni. L-għasfur li minn dak il-ħin ħa l-isem ta' Peter Ross, jiġifieri għasfur ta' sidru aħmar, reġa' lura lejn il-bejta. Iż-żgħar tiegħu staġbu ħafna kif rawh imċappas bl-aħmar. Il-Peter Ross għallhom l-istorja tax-xena ta' swit il-qalb li kien ra fuq il-Kalvarju. Imbagħad filwaqt li qafashom miegħu ċappashom ukoll bid-demm li kien għadu frisk fuq sidru. U minn dakinhar il-Peter Rossi kollha beda jkollhom sidirhom aħmar.